Però, jiena ħobb dejjem naħseb fis-soluzzjonijiet. Fejn jidħol l-ikel Silvio, ironikament, hemm dak li jgħidulu is-sawm illi ħajjejna ħafna. Kemm meta anka ikollna l-barbecues u anka l-ħajja ta' kuljum. Mela, is-sawm jgħidu li huwa tajjeb għar-ruħ, dak mhux ħanidħol fl-aspett dak huwa f'dej qassisin, però nista' ngħidilkom li għall-ġisem huwa tajjeb żgur. Meta bniedem jastjeni, illi jgħid jiena pereżempju llejla ħanikol sa 8 ta' filgħaxija. Wara mhux ħanoqgħod nara l-Silvio fuq it-television noqgħod niekol. Wara pereżempju qatt li qed nara l-Silvio qed nixrob l-ilma, qed nieħu belate, forsi xi teli jgħinni nikkalma wara ġurnata xogħol, qed ngħid kelma ma' tal-familja, m'għandix għalfejn ħalqi għaddej, m'għandix ġuħ. Jekk m'għandix ġuħ, number one, ma nikolx. Number one. It-tieni nett, jekk waqaft niekol fit-8 pereżempju, l-ideali illi nikkalkula illi jgħaddu 16 siegħa meta nerġa' niekol. Mela l-mod tal-kelma, jekk jien spiċċajt niekol fit-8, l-għada se niekol f'nofsinhar. U dak li jkun jgħidlek il-marelli kemm hu twil il-ħin u nifhem. Però l-ewwel nett suppost bej ejja ngħidu 5 u 8 minnhom inti tkun rieqed. Ejjeb, u dak trid tinkludihom. Mela mhux 16 siegħa mqajjem, 8 minnhom inti rieqed. Meta mbagħad inti ma tistax ħanuża l-kelma hekk tiekol, meta qed issum, iva tista' tieħu ilma li jista' jkun still jew sparkling, kafe iswed, te iswed, mela bil-Malti ma niklux. U nixorbu likwidi li ma fihomx kaloriji. Mela ma fihomx zokkor, ma fihomx ħalib, ma fihomx sweeteners. Dak żball komuni nnutaw. Jiena nsum, imma dak kif niżlu l-kafe l-iswed, għax kemm nagħmlu sweetener. Ħażin dak. Għax għas-sawma tajjeb il-ġisem għalih dak isu kiel xi ħaġa trikjajnieh. Ħal messaġġ li m'għandux għalfejn jibqa' jsum għax trejjaq b'dak in-naqra sweetener, allura l-aħjar ikun kafe iswed jew te iswed, jew inkella xi te. Bħal ngħidu aħna xi green tea, illi jkun organiku, unsweetened, naturali. Għax hekk iżulu affarijiet trikjana. Issa, mela dik tkellimna ftit fuq is-sawm. Apparti minn hekk, Silvio, kunċett li sfortunatament qabad ħafna fid-dinja huwa l-kunċett li trid tiekol kull 3 sigħat. Irrelevanti jekk għandek ġuħ jew le. Tajba dik. Ma tantx. Mhix tajba. Number one, jekk m'għandekx ġuħ, ġismek qed jurik tikolx. Iktar ma inti ssum, kif semmejna mhux biss tajjeb għar-ruħ imma tajjeb għall-ġisem, imma kif? Mela, ġisimna jaħdem ħafna b'dawk li jgħidulhom hormones, Silvio. Żewġ hormones partikolari, mhux se nkun tekniku issa ma kemm ħansemmihom ħalli dak li jkun. Ħanirreferi għalihom daw, ħalli dak li jkun isu jifhem naqra x'inha ngħid. Daw iż-żewġ hormones partikolari jgħidulhom l-insulina u l-kortizol. Ħanibda mill-insulina. Meta aħna ma niklux ta' spiss, jew meta aħna aħjar minn hekk inkunu sajmin, dik l-insulina tkun baxxa. Meta niklu, u speċjalment meta niklu l-imbarazz, dik l-insulina tispara l fuq bl-imbarazz. Bl-ikel normali qisha togħla ftit imma mhux ħafna. Bl-imbarazz togħla l fuq. L-ikel proċessat, tajjeb, li jagħmel huwa illi għax olla l-insulina li l-ġisem qed jgħidlu isma' ħi, l-ikel, ix-xaħmijiet tiegħek, storjhom, żommhom. Meta l-insulina tkun baxxa bis-sawm u għax inħallu ammont ta' ħin bejn ikla oħra, lill-ġisem qed ngħidulu uża x-xaħam tiegħek għall-enerġija flok ma toqgħod tistenna u tiddependi mill-ikel. Mela aħjar milli nieklu kull 3 sigħat, għal min minna, u di importanti nsemmija, għal min minna speċjalment għandu problema diġà ta' pis, ma jridx li jsir obeżi, jew diġà huwa obeżi u jixtieq illi jnaqqas. Dak huwa l-aktar li taħdem tajjeb magħhom. Imma min jgħidli allura jekk jiena m'iniex obeżi jew overweight ma nistax nagħmilha di, assolutament tista' tagħmilha diment illi m'hemmx kundizzjonijiet mediċi, f'dak il-każ bħas-soltu nitkellmu għat-tabib, fejn jitlu każijiet ta' mediċini, fejn jitlu każijiet jinnaf ta' sturdamenti, dejjem nieħdu parir mediku. Imma dak li kun ħanappellalu illi anke jfittex fuq di li jgħidula intermittent fasting. Inter, għat-tim tal-futbol, mittent MI double T ENT,
intermittent fasting. Fej inti mhux qed bagħti l-ġuħ jew inti m'intix tiekol għal ġranet sħaħ, sempliċiment qed tibda tiekol aktar tard u idealment aħjar tieħu pereżempju lunch u dinner u jekk hemm bżonn xi snack in between milli toqgħod tiekol kull satej jew kull tlieta. Għax parti mill-problema kif semmejna ta' min huwa obeżi hija l-problema tal-insulina u jekk dejjem ħanżommu għolja dik il-problema hemm ċans tajjeb illi ma nsolvuhiex anzi nigravaw. Kull kollok rejlek isma' kif għandu jkun l-ikel biex nevitaw il-ħxuna. Prosit. Fil-ħodu xtieħu, Tajjeb. fl-10 ma tuħu xejn, fl-ofsinhar, fl-għaxix. Prosit. Mela l-ewwel qabel kollox iktar ma bniedem jista' jdum ma jibda jiekol aħjar Silvio. Jekk ngħidu aħna kilt l-ewwel darba f'nofsinhar aħjar mill-11, fil-11 aħjar mill-10. Dali għadna kemm spjegajna issa tal-intermittent fasting. Tajjeb ħin, number 1. Issa, iktar ma l-ikel huwa qrib in-natural huwa aħjar. Mela jekk jiena pereżempju għandi għażla ħanivvintalek ta' bej nieħu ħawħa friska jew nieħu ħawħa tal-bott, mhux it-tnejn l-istess, mhuwiex it-tnejn ħawħ. Wieħed normalment mimli fruit juice u affarijiet tajjeb u l-ieħor huwa kif ħalqit għan-natura. Mela diġà in-natural huwa dejjem aħjar. Issa, għal min itieħu aktar bis-serjetà. Tipikament l-aktar ikel illi aħna jkollna bżonn huma dawk li jgħidulhom proteini u xaħmijiet tajbin u xi ftit anke karboidrati. Normalment, għax ħana nerġa' noqgħod attent kif nitkellem, għax ikun hawn min wassa, minix qed ngħid illi għandek bżonn ħafna karboidrati jew xejn, diment li ma jkunx hemm kundizzjonijiet mediċi donna l-iktar sistema li bniedem kapaċi jżomm għat-tul ta' żmien, sistema sostenibbli, ili jkollu mit-tlieta li huma imma il-karboidrati. Għax aħna nqataw ħafna ħin bil-qiegħda ftit nagħmlu eżerċizzju jew saħansitra xejn huwa l-inqas li għandna bżonn. Mela l-inqas li għandna bżonn ħanibda minn hemm huma il-patata, il-ħobs, l-aġin, ir-ross u ħafna frott. Frotta waħda mod, ħafna frott mod ieħor. Hemm l-illużjoni Silvio illi għax il-frott huwa naturali bħal l-ilma nista' nieħu kemm irrid. Le, dak huwa deżerta naturali. Mela l-inqas huma daw li semmejna il-karboidrati. It-tieni l-inqas li għandna bżonn tajjeb huma x-xaħmijiet tajbin. Insemmu aħna iż-żejt taż-żebbuġa f'dil pajjiż imbirkin biż-żejt taż-żebbuġa. Idealment ikun extra virgin għax huwa aktar qrib in-normali, in-natural, milli huwa li proċessat. Tajjeb. Mela żejt taż-żebbuġa, lews, ġews, avokado, però daw inżommu f'ammonti ikkontrollati. Tajjeb. Mela ftit iktar mill-karboidrati. Imma xorta f'ammonti ikkontrollati dawn ix-xaħmijiet tajbin. L-aktar li tipikament ikollna bżonn għal poplu ġenerali ħanerġa' ngħid minn ma jkollux kondizzjonijiet u art huma l-proteini. U x'inhu huma l-proteini? U dawn huma il-laħam abjad, xi ftit laħam aħmar, il-ħut, il-bajt, ammont kontrollat anke ħalib illi tipikament għax hawn anke min ibati minn ċertu ħalib li jkun tal-baqra, qisu il-maġġoranza jittolleraw aktar il-ħalib tal-pjanti. Jien naf li jgħidulu almond milk, coconut milk u daw l-affarijiet. Però jekk inti bniedem illi l-ħalib tal-baqra ma jagħmellek xejn u qed tieħu ammont kontrollat, mint qed tagħmel. Meta tgħid kontrollat? Kontrollat fis-sens illi l-ilma pereżempju aktar ma nieħdu aktar aħjar. Il-ħalib mhux l-istess. Il-ħalib xorta fih il-kaloriji. Mela rridu nieħdu pereżempju ngħidu aħna isma' jiena ħadd tazza intlejt biha jekk li ħanieħu oħra, ma mhux nibqa' għaddej, nikkontrolla. By the way, biex dak li jkun jaf eżatt għalih personali, hemm dawk li jgħidulhom nutritionists u dietitians kwalifikati. Illi xogħolhom huwa li jsaqsuk numru ta' mistoqsijiet. Jaraw inti affarijiet bħal kemm tiżen, il-ġeneru tiegħek, x'tip ta' xogħol għandek, jekk hux bil-qeda jew bil-wifqa u dawn l-affarijiet. U jistgħu jikkreawlek pjan illi jogħġbok, fis-sens mhux ħajdek kull burgers u chips, imma li inti jekk ma jogħġbokx il-ħut mhux ħajinkludilek il-ħut, pereżempju. Allura jgħinek biex inti tassew tikol il-porzjonijiet li għandek bżonn u li kelli għandek bżonn. Allora l-ideali li nitkellmu ma' daw il-professjonisti biex anke jkollna pjan. Illum imma nittama li dak li jkun ħa idea ġenerali ta' x'l-aħjar iseħħ.
Jiena Mattejos nirringrazzjak. Grazzi ħafna lilek. Għaliex jiena dejjem ngħid l-edukazzjoni, in-nies li jkunu jafu. Jiena l-iktar li tinkwetani, mhux iddejjaqni hu. U issa nibdada,